Tajba, nsalem is-semmija kollha, nilqakom miegħi Gert, il-YouTuber ta' Arsenal, għall-programm tiegħi il-Kamra Sportiva. Magħkom ħaddiskuti l-logħba tal-bieraħ il-Community Shield Final bejn Arsenal u Manchester City. Però qabel nibda nitkellem fuq l-andament tal-logħba, nixtieq insemmi ġiex figuri li huma l-aħħar 16 final ġew Wembley, irnexxilna nirbħu 14 minnhom u nitilfu 2 biss, u figura oħra li fil-fema tiegħek hemm xejn ħażina li fl-aħħar 11 logħbiet kontra tim ta' Pep Guardiola kull ma rnexxilna nirbħu huma ġiex logħbiet li huma l-final tal-bieraħ u s-semi-final tal-FA Cup fl-2019 u 2020. Niġu għall-andament tal-logħba, l-ewwel taqsima kellna ħaf vera kwieta, rajna il-possess jiddominaw pratikament Manchester City, però l-aħjar azzjonijiet waqgħu għandna u waqgħu Kai Havertz li kellu ġiex open goals u nagħtu applaws lil Ortega. Nemmen biss li kieku Havertz skudjat minn dawk l-azzjonijiet, nemmen li kienet tkun logħba iktar diffiċli għal Manchester City għal mod ta' kif bdejna niddefendu aħna u nippressaw għoli wkoll. Rajna l-Arteta ma tax ħin kollu jgħidilna biex nippressaw għoli. Li nistgħu ngħidu Manchester City jien ma ħobbx inkun bajjes, jiena nitkellem li hu. Manchester City huwa tim jaffaxxanana ħafna għal mod ta' kif jilgħab il-futbol. Għalija huwa tim strumentali, tim b'saħħtu ħafna u rajnieh il-bieraħ juri biċ-ċar ukoll li daw huwa l-aqwa tim fl-Ewropa u l-aqwa tim fil-lig Ingliż ukoll. Il-bieraħ x'imdew kellhom il-possess kollu tal-ballun minn tal-inqas kien ikollhom 3 options dejjem ġuri oltre din fair corner, oltre din fil-kaxxa tagħhom, dejjem b'3 options tal-inqas. B'hekk turi d-dominanza tagħhom. Fil-fatt, eżempju, jekk f'daw il-ġiex options magħluqin, it-3 option ħajsibuha żgur, b'xi mod ħajsibuha dejjem. U hekk bdew jagħmlu. X'imdejna nippressaw għoli, wara kien hemm momenti fejn rbaħna l-ballun għoli u provajna noħolqu xi ħaġa aħna, imma ħafna mid-drabi ħarġu l-ballun vera easy. Għalkemm irrid nagħti l-mertu wkoll lill-Arteta li għalkemm kellhom il-possess spazji ftit li xejn kellhom, fis-sens. Ma kellhomx spazju fejn ħolqu azzjoni perikoluża u tawna trabil fiha. Fil-fatt Ramsdale ma jidhirlix u jew ma niftakarx li kellu xi sejf xi jagħmel fl-ewwel ħaf. Niġu għat-tieni taqsima, it-tieni taqsima offret iktar azzjonijiet. Nemmen li t-tieni taqsima nbidlet biex indaħal Kevin De Bruyne għal Manchester City. Biex indaħalu fil-fatt kienu iktar diretti b'3 passes bdew joħolqu azzjoni. Fil-fatt wasal gowl ukoll ta' Cole Palmer. Għamel dak il-ġmil ta' gowl, ġifieri kien diffiċli immens għal Ramsdale biex jilqgħu. Wara dak il-gowl kellhom ġiex azzjoni oħra fejn setgħu ikabru l-vantaġġ u bis-saħħa ta' Ramsdale żamna fil-partita. Daw kienu ċ-chances ta' Foden meta ġie 1v1 u laqas sejf Ramsdale u ċ-ċans ieħor ġie mill-corner mid-daqqa ta' ras ta' Rodri u ġab sejf kruċjali dak il-ħin li meta jkollu gowl li ġib dak is-sejf kruċjali u f'dawk il-momenti tal-logħba ittik l-enerġija u li tmur u ġġib il-gowl tad-draw. U bqajna nemmnu ġifieri li stajna nġibu draw bil-mod kif bdejna nilagħbu, fil-fatt hekk għamilna. Issa ħanitkellem ħansemmi punt fuq Haaland, jiena għalija l-bieraħ Haaland fissja futbol li lagħab jekk rajtu jmiss 10 tibblaqlen. Nemmen li dan il-mertu jieħdu kollu William Saliba li ħin kollu beda jkun miegħu ma jtieħx ċans jidur bil-ballun, ma jtieħx ċans iqassam. Kien strumentali William Saliba. Ħanet differenza l-logħba tal-bieraħ u l-logħba ewwej tas-sena l-oħra kien hemm differenza waħda għalija. Għelibna ċertu biża'. Meta tibża ma' tim kontra Manchester City hija l-agħar ħaġa li tista' tagħmel. Għax ħajbqgħu ġejjin, ħajbqgħu ituk u minn hawn jew minn hemm ħajsibu gowl żgur, jiġifieri ma tistax taqgħod daqshekk lura u tħallihom
jiġu ma jiġu huma biss. Tipprova toħroġ u tippressa għoli wkoll. Ovvjament tkun intelligenti li ma tinqabadx, però iktar kemm taqa' lura iktar hemm ċans li ħassofri gol. Dik nemmel kienet id-differenza bejn il-logħba tas-sena l-oħra fil-Liga Away u l-logħba tal-bieraħ. Ħanitkellem naqsa fuq Ramsdale. Ramsdale kulħadd jaf li f'dawn il-ġimgħat ħareġ pubblikament mhix kien għaddej fil-ħajja personali tiegħu. Ma kienx ħaġa faċli għalih żgur li titlef tarbija u tibqa' tilab b'dik il-pressure li tkun fuq l-ewwel post il dak ix-xhur u moħħok irid jibqa' jiffoka li tibqa' terbaħ ma fl-istess ħin għandek problemi affarijiet personali li għalija tkun bniedem ta' qalb kbira ngħidlek. Kulħadd jaf li daw il-ġimgħat hemm xnijat li jaf jingħaqad magħna il-goaler ta' Brentford, David Raya. Dan ħajati iktar kompetizzjoni lil Ramsdale, però fil-femma tiegħi xorta nemmen li Ramsdale huwa number one tagħna. Anka se ġab il-bieraħ kienu impeccabbli għat-tim tagħna, ġifieri bis-saħħa tiegħu bqajna fil-partita u bqajna nemmnu li kapaċi nirbħulhom. Is-sorajt. Il-gowl tagħna ġibna fortuna minn corner minn xut ta' Trossard ħabat ma' Akanji u id-devja u qabs il-Ortega. Però nemmen li ma sraqna xejn tul il-partita, konna tajjeb ħafna. Meċċajna kull attakk li jippruvaw jagħmlu huma, ħalli fit-tim taqsima dawk il-ġiġazzjoni li semmejtilkom. Għandna fuq l-akwisti l-ġodda l-bieraħ rajna l-Timber, mod kif bidea Timber il-bieraħ kien jisu ilu magħna żmien twil, ġifieri kif jgħidu l-Ingliżi he didn't put a foot wrong in my opinion. Declan Rice flimkien ma' Partey kienu ta' bedina importanti kemm għad-defense u kemm għall-attakk ukoll, ġifieri bdew jikkafirjaw il-xulxin tajjeb ħafna. Inħalqet kontroversja sħiħa fuq 8 minuti li ta' żejda fil-bidu ħankun nismakom anke jien bejt ngħid 8 minuti minnu biex għajxix ma tgħidx kien hemm VAR calls jew kull ma kien hemm ftit substitutions. Però ir-regola ġdida li kull ballun li jmur barra u kull ballun li jkun wieqaf ġieli hemm xi free kick, corner, sakemm qed tiġi biex jingħata il-ħin jieqaf. Allura bekk nista' nifhem li taw 8 minuti għax il-bidu xi rajt il-bord qed 8 minutes qed biex jitaxix. Imma minn dak 8 minuti nixtieq nġibu draw u fl-opinjoni tiegħi xorta li ma sraqna xejn. Il-logħba bħalma nafu marret għall-lot tal-penalties. Arteta qal li kienu jafu li l-kompetizzjoni hija bla extra time, allura morru mill-ewwel għall-penalties, studjawhom sew penalties u prattikawhom sew ħafna rajna l-bieraħ fej il-penalties kollha kemm huma kienu perfetti. U kif ħansemmi wkoll nerġa' lir-Ramsdale, Ramsdale ħafna supporters jgħidu mhux kapaċi jġib penalty u hekk u nista' ngħidu f'ġimgħatej laqa' ġiex penalties importanti l-bieraħ fuq Rodri u l-ġimgħa l-oħra fl-Emirates Cup fuq Minamino kontra Monaco. Dak kien kollox minn naħa tiegħi llejla, infakkarkom ukoll dan il-video jista' jinsab ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, Kamra Sportiva. Nħeġġiġkom biex titlu tafsu subscribe. L-appuntament huwa għada li jmiss magħkom fejn ħanaraw l-Andrew Zarb u Wayne Mikallef f'xandira diretta jitkellmu fuq ir-rapport ta' nofs istaġun tal-Formula 1. Insellem kulħadd.